It-tlieta għal ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar ġew irrappurtati nirien kbar f'erba' żoni tal-Masġar tal-Aħrax tal-Mellieħa. In-nirien ġew ikkontrollati minn ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili flimkien ma' għadd kbir ta' volontieri tal-Federazzjoni Kaċċaturi nas-saba konservazzjonisti l-FKNK. Dwar dawn in-nirien tkellimna mal-President tal-Federazzjoni Lukas Mikallef li qed jiġi suspettat li dawn in-nirien huma riżultat ta' qatt vandali, speċjalment minħabba l-mod ta' kif seħħew fl-istess ħin f'erba' postijiet differenti. Huwa sieħ dawn in-nirien bħala qatt kodart. Huwa minna propju sadlam tista' tgħid biex ikkontrolla n-nirien kollu. Kif rajtu wkoll dalgħodu n-nar għadu tista' tgħid ma ntefix kompletament reġa' qed jipprova jaqbad u fil-fatt nibqgħu nimmonitorjaw il-postijiet biex ma ssirx aktar ħsara saret diversi ħsara fis-siġar mlija u f'din iż-żona. Fuq il-post kien hemm ukoll il-preżenza tal-uffiċjali tal-ERA kif ukoll uffiċjali tal-Pulizija. Dwar id-danni il-President tal-FKNK spjega li dawn huma kbar ħafna, iżda għad irid jiġi evalwat eżattament kemm. Tenna li fil-ġimgħat li ġejjin il-Federazzjoni se tkun qed titkellem mal-awtoritajiet biex tiġi riġenerata mill-ġdid din iż-żona. L-FKNK qalet li fil-jiem li ġejjin se tkun qiegħda tikkoordina pjan għar-riġenerazzjoni tal-abitat li nħaraq. Il-President spjega wkoll li l-Federazzjoni tnaddaf din iż-żona ta' sikwit minn skart u imbarazz ieħor fi sforz biex ikunu protetti u konservati dawn l-inħawi tal-kampanja Maltija. Kull nhar ta' tnejn aħna wara weekend niġu natfu niġu membri volontiera jnatfu ġifieri qed insibu tista' tgħid sfreġu divers postijiet aħna l-pubbliku qed nippruvaw nwasslu għarfien biex għalkemm qed gawd il-postijiet imma bżalihom ħaliex mhix warajk. U barra minn hekk ukoll nixtieq nagħmel appell lill-pubbliku biex min għandux informazzjoni fuq il-każ li seħħ il-biera jgħaddih lill-Pulizija.